bħala avukat Robert Abela jista' xi darba jkun parti mill-ġudikatura. Iżda dak il-mument għadu ma wasalx. Mhux xogħlu li jagħmilha ta' mħallef jew ta' avukat ġenerali jew ta' kummissarju. Hekk jistqar l-editorjal ta' Times of Malta tas-Sibt li jitkellem dwar kif il-Prim Ministru qed jibqa' jiddefendi lill-Ministru fil-kabinett tiegħu li dwaru hemm allegazzjonijiet tqal ħafna. L-editorjal jgħid li billi jitlob il-provi u jipprova jixħed dubji fuq dawn l-allegazzjonijiet, il-Prim Ministru qiegħed biss jevita ir-responsabbiltà politika tiegħu. Ma titwemminx kif Prim Ministru jista' jaħdem b'serenità meta fil-kabinett tiegħu hemm Ministru li ma naddafx ismu. Dan minkejja li żewġ xhieda differenti qed jagħmlu allegazzjonijiet identiċi dwaru, wieħed li ma semmehx bismu iżda ieħor li indika preċiżament lil Carmelo Abela. L-editorjal jgħid li l-Prim Ministru qiegħed jimmina l-istess kredibilità tiegħu meta jipprova jixħed it-tort fuq il-Partit Nazzjonalista u li Abela messu jaf aħjar milli jipprova jinjora dawn l-allegazzjonijiet abbażi ta' kredibilità. Meta bosta allegazzjonijiet oħra dwar membri tal-Gvern Laburista li saru fix-xhur u snin li għaddew, fl-aħħar mill-aħħar irriżultaw li kellhom bażi soda. Dan minkejja li meta ħarġu oriġinarjament fil-medja min esponjhom spiċċa demonizzat u majjar giddib. L-editorjali kompli jgħid li l-informazzjoni provduta minn kriminali waslet biex jissolvew każijiet li mingħajr din l-informazzjoni ma kinux jissolvew. L-arresti fil-każ tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia kienu possibbli grazzi għall-informazzjoni li ta' wieħed mill-persuni involuti, l-istess il-qtil tal-avukat Carmel Kirkop. Fil-konklużjoni l-editorjal jgħid li m'hemmx dubju li f'moħħ Robert Abela għadu frisk il-mod kif il-predeċessur tiegħu, Joseph Muscat, baqa' sal-aħħar jiddefendi l-lit il-leminija tiegħu, Keith Schembri. Fatt li wassal għal kollass tal-istess Muscat. Il-Prim Ministru qal kemm il-darba li żmien ta' min huwa untouchable spiċċa, iżda sfortunatament għal Carmelo Abela qed jagħmel eċċezzjoni.